L-IPP għażel Maltija Bħalna, MP tal-Partit Nazzjonalista bħala l-kandidata tiegħu għal President tal-Parlament Ewropew u issa nittama li Roberta Bela u l-Partit Laburista iwaqfu l-interessi partiġjani, jarfu l-interess nazzjonali u jagħtu l-appoġġ tagħhom lil Roberta Metsola. Hekk iddikjara din il-ġimgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara l-appoġġ b'saħħtu li kisbet Metsola mill-IPP biex isservi għal mandat ieħor. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li Roberta Bela u l-Partit Laburista għamlu kampanja sħiħa jattakkaw u jivvintaw fuq Roberta Metsola. Iżdissa li l-kampanja għaddiet ta' Bela għandu jibdel ir-rotta u qiegħed l-ewwel l-interess nazzjonali qabel kull interess ieħor. Iżda meta mistoqsi minn Net News il-Prim Ministru baqa' vag u qalilna biss li mhux se jimxi b'mod partiġjan. Deċiżjonijiet tiegħi se tkun dejjem waħda favur dak li jiddetta l-interess nazzjonali u mhux il-partiġjaniżmu. Ġifri ma wuġibniex ħatajdilhom biex jagħtu l-appoġġ ir-Roberta. Weġibtek mod ċar ħafna. Iva jew le ħatatu appoġġ. Intant quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista staqsejna wkoll il-Prim Ministru dwar l-iżbilanċ eċċessiv li għandu l-pajjiż u twissija inkwetanti li ħarġet mill-Kummissjoni Ewropea. Tant li l-Gvern se jdaħħalna f'excessive deficit procedure. Jew konsegwenza ta' politika ta' austerità, imma ta' sosten totali lin-nies kemm waqt. Dawn kawża tal-korruzzjoni jew inkella tal-persons of trust il-pagga tagħhom. Le. Robert Cremona, Net News.